Il-konferma uffiċjali ta' tmiem tal-Estonia Air ikkomunikata għal ħadd hija l-aħħar minn sensiela fejn linji tal-ajru nazzjonali fl-Ewropa waqfu l-operat tagħhom minħabba li ma kellhomx pjan ta' negozju vijabbli. Fl-istess ħin l-Istat ma setax jgħin lil dawn il-kumpaniji anke jekk meta kienu l-linji nazzjonali tal-ajru u għalhekk meqjusa importanti għal konnettività. Primarjament għax ir-regoli tal-Unjoni Ewropea ma jippermettux dan. Fost kumpanija oħra tal-avjazzjoni li waqfu jġorru l-passiġġieri kien hemm il-Malev li kienet il-linja tal-ajru ewlenija fl-Ungerija. Wara li kienet ilha taħdem mis-sena 1946 ma setgħetx tibqa' topera wara l-2012. Fl-Ajlal kienet il-linja nazzjonali tal-Litwanja ibbażata f'Vilnius. Il-gvern ma setax joħroġ lill-linja tal-ajru mill-falliment u għalhekk waqfet taħdem fl-2009. Wara snin iġġor il-bandiera ta' Slovakkja fl-ajru, is-Slovak Airlines waqfet taħdem fl-2007, Spanair għaddiet mill-istess destin fl-2012. Għalkemm iċ-ċirkostanzi mhux dejjem ikunu l-istess, f'dokument tal-Kummissjoni Ewropea dwar l-għajnuna lill-linji tal-ajru tagħmilha ċara li fejn tkun ingħatata għajnuna li mhix kompatibbli mar-regoli tal-kompetizzjoni jista' jkun hemm falliment. Dan kien l-eżempju ċar tal-Estonia Air li b'din id-deċiżjoni il-linja tal-ajru tal-Estonja kellha tħallas lura 85 miljun euro f'għajnuna li din irċeviet u mhux se tkun tista' tirċievi 40 miljun euro li suppost irċeviet skont pjan ta' ristruttura. Fil-bidu tas-sena, il-linja nazzjonali Ċipriotta Cyprus Airlines kienet mitluba tħallas lura mal-100 miljun euro biex dakinhar waqfet l-operat tagħha għax ma kienx f'pożizzjoni li tagħmel dan. Bħalissa għaddejja wkoll minn investigazzjoni simili il-linja tal-ajru tal-Polonja Polish Airlines li rċeviet mal-200 miljun euro f'għajnuna.